Sfida diretta mill-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil lill-Prim Ministru Joseph Muscat. Jekk l-iskandlu tal-Cafe Premier kien żball kif qed jiddikjara Joseph Muscat, il-Gvern m'għandux jibqa' jħallas il-flus li fadallu jħallas lis-sidien tal-Cafe Premier. Illum nafu illi mill-4.2 miljuni sissa tħallsu 3 miljuni. Allura, għall-anqas bħala minimu jekk vera dan qed jgħid li jagħmel żball, li għandu jagħmel il-Prim Ministru li ma jkomplix iħallas l-4.2 miljuni. U jiena nisfidah lill-Prim Ministru, nisfidah ma jkomplix iħallas. Għax inkella mhux żball, inkella intenzjonat. Intenzjonat. L-iskandlu tal-Cafe Premier kien fiċ-ċentru tad-diskors tal-kap tal-Oppożizzjoni fl-għeluq tal-Kunsill Ġenerali Straordinarju. Simon Busuttil qal li minkejja Joseph Muscat qal li dan kien żball, il-fatt li saru laqgħat bejn il-Prim Ministru u s-sidien tal-Cafe Premier qabel u wara l-elezzjoni jindika li kollox sar b'intenzjoni. Tkompli tindika illi dan mhux żball u l-fatt illi l-Premier għalaq fil-ġurnata tal-elezzjoni. U dan ifisser illi kieku tela l-Partit Nazzjonalista kien ikollu jerġa' jmur għax-xogħol. Imma xtella l-Partit Laburista seta jibqa' magħluq b'moħħu mistrieħ li se nħallsu aħna mit-taxxi tagħna għad-dejn li kellu. Simon Busuttil saħaq li jekk dan mhuwiex żball, Muscat għandu jerfa' r-responsabbiltà politika ta' dan l-iskandlu. Simon Busuttil fakkar fil-gideb ta' Joseph Muscat brabta ma' dan il-każ, fosthom il-gidba li l-Gvern rid jieħu lura l-Cafe Premier minħabba li kien hemm ċilindru tal-gass, meta wara ħareġ li l-kċina kienet taħdem bl-elettriku. Imma s-sabiħa di, il-Prim Ministru li għandna jinkwieta l-ċilindru tal-gass li ma jeżistix fil-Cafe Premier. Imma li jagħmel tanker tal-gass f'nofs il-bajja ta' Barsa Xlok, dik ma jinkwetax għaliha, dik ma jinkwetax għaliha. Dak hu l-Prim Ministru li għandna. Kidba wkoll li l-Gvern rrid ifittex jagħlaq il-każ tal-Cafe Premier għax kieku daħal il-qorti kien ikun hemm ħafna dewmien. Il-Prim Ministru jinkwieta mid-dewmien fil-qorti. Jinkwieta mid-dewmien fil-qorti, imma għaż-żewġ siġġijiet fil-Parlament tal-Partit Nazzjonalista mhux jinkwieta qiegħed, hemmhekk itawwal qiegħed, itawwal. Il-gideb ta' Joseph Muscat jindika li l-kelma tal-Prim Ministru illum ftit li xejn tiswa kif jiexet il-każ tal-Power Station li suppost kellha tkun lesta. U allura l-mistoqsija tagħna llum hi il-kelma tal-Prim Ministru kemm jista' wieħed jorbot fuqha. Dik hi l-mistoqsija wara sentejn. Fid-dawl ta' dan kollu Simon Busuttil qal li l-Oppożizzjoni Nazzjonalista għandha issejjes il-politika tagħha fuq l-onestà politika biex il-Partit Nazzjonalista jibqa' jingħaraf bħala l-partit tas-sewwa. Dwar kwistjoni li qed jitkellem fuqha kulħadd.